Aktar kmin illum il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech jivvota fl-iskola ta' Zokrija fil-Mosta. Bernard Grech kien akkumpanjat minn martu Anne-Marie kif ukoll minn ibnu Nil. Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista intlaqa mill-uffiċjali tal-Kummissjoni Elettorali fil-waqt li sellem lir-rappreżentanti tal-partit li qed iwettqu l-ħidma tagħhom f'dan il-post tal-votazzjoni sal-10 tal-lejla. Kif qed isir f'kull lokalità, apparti l-votazzjoni għall-MPs anke hawn qed issir votazzjoni lokali. F'dan il-każ biex jiġi elett il-Kunsill il-ġdid tal-Mosta. F'kummenti lil media barra l-post tal-votazzjoni, Bernard Grech irringrazzja lill ġurnalisti u lill-uffiċjali tal-Kummissjoni għax-xogħol importanti li qed isir f'dan il-jum. Intant tal-ħabta tal-10:30 ivvutat f'taslim għall-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola. Hi kienet akkumpanjata minn żewġa u ko. Wara li xeħtet il-vot tagħha hija ringrazzjat lill-AECs u lill-uffiċjali tal-Kummissjoni Elettorali għax-xogħol li qed jagħmlu sabiex din l-elezzjoni tkun possibbli. Xeħtet ukoll il-vot tagħha l-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono fil-kulleġġ ta' Santa Teresa f'Birkirkara. Hi kienet akkumpanjata mir-raġel tagħha Anthony Spiteri de Bono. Il-proċess tal-votazzjoni beda fis-7 ta' filgħodu f'117 il-post tal-votazzjoni differenti madwar Malta u Għawdex u tul il-jum il-proċess kien wieħed mexxej.